Tnediet app diġitali bl-isem Monster biex teduka l-tfal dwar it-tniġġis fl-arja u kif dan jista' jiġi miġġieled. Din tħadmet mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-era u se tolqot l-tfal fl-iskejjel primarji fl-istess ħin li tipprovdi informazzjoni dwar dan il-fenomenu u l-effetti illi it-tniġġis għandu fuq is-saħħa. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li din se tkun tista' tiġi installata fuq tablets tat-tfal tal-iskola u se titħaddem b'żewġ logħbiet li se jgħaddu informazzjoni kruċjali dwar it-tniġġis fl-arja u l-impatt fuq is-saħħa. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li dan hu suġġett urġenti illi kulħadd għandu responsabbilta leh, speċjalment meta wieħed iqis il-miri ambjentali ta' Malta fejn jidħol it-tibdil fil-klima. U allura jeħtieġ il-kontribut ta' kulħadd xejn inqas mill-ġenerazzjonijiet futuri illi bla dubju l-ambjent għalihom huwa priorità u fuq net tal-aġenda. Permezz ta' dan is-software edukattiv li ħabbarna llum se jkollok mod ta' kif lill-tfal tagħna l-ġenerazzjoni li tilgħin se nkunu qed nirresponsabilizzawhom permezz ta' games li permezz tagħhom però jkunu jafu l-emissjonijiet x'ifissru għal saħħitna, għall-ambjent ta' madwarna, imma wkoll best practices ta' kif huma jistgħu jibdlu l-għajxin tagħhom, il-lifestyle tagħhom biex huma l-familja tagħhom il qudiem ikunu jistgħu jgħinuna nilħu dawn il-mira ambizzjużi. Il-Ministru Ġustin Karwana tkellmet dwar l-importanza ta' edukazzjoni holistika biex uliedna iwessaw l-arfin tagħhom dwar suġġetti varji. L-edukazzjoni narawha bħala mhux biss il-żmien li l-istudent jgħaddi fl-iskejjel tagħna fuq il-bankijiet tal-iskola, imma biex nippreparawhom ikunu ċittadini tajbin, ċittadini li x'inhu jorġu mill-iskola ħajkunu parti mis-soċjetà. Allura importanti li jkollhom il-kuxjenza ambjentali, però iktar minn hekk awareness fuq saħħithom u fuq x'jagħmel tajjeb lis-saħħa u x'ma jagħmilx biex hekk il-koll flimkien kulħadd bil-ftit tiegħu nkunu nistgħu wkoll nilħqu l-miri ambjentali li pajjiżna jrid jilħaq li huma importanti ħafna. Il-Kap Eżekuttiv tal-era, il-Perit Michelle Piccinino qalet li l-app hija eżempju ċar tal-impenn tal-Awtorità ma' kull settur tal-pubbliku, inkluż it-tfal u iż-żgħażagħ.